mid-berik tad-dajjes sal-qabda tal-lampuka nfisha. Din kienet l-esperjenza ta' Chris u Morris Mikallef, missieru Eben li għal snin twal ħadmu jitfit fuq attu dokumentarji bl-aħħar wieħed ikun kannizzati fishing. Dokumentarju dwar is-sajda Maltija li wassalhom biex ġew onorati b'Independent Documentary Award. F'intervista ma' News, Chris Mikallef spjega li dan id-dokumentarju ma kienx biss rakkont mis-sajjeda, iżda esperjenza reali li waslithom biex saħansitra jħorġu magħhom għal sajdi twal. Aħna li għamilna aħna u kienet importanti li immorru ma' sajjeda, da mhux dokumentarju biex buġo it-tank tar-Renella, imma the real thing hemm barra biex nagħtu impressjoni ta' tbatija tas-sajjed Malti minn xi jgħaddi u l-importanza tas-sajd in ġenerali bħala pajjiż. Chris qal li din l-esperjenza ma kienitx waħda faċli, speċjalment minħabba l-elementi tan-natura. Iżda qal li kienet waħda li ġabitu qrib id-diffikultajiet ta' dan ix-xogħol. Tawni l-esperjenza illi ngħix il-mod kif jgħixu huma. L-elementi tan-natura din hemmhekk, in-nies ma naħsibx li huma aware daqshekk id-diffikultà illi jiffaċċjaw daw in-nies, speċjalment il-preparazzjoni għal kif tinqabad il-lampuka. Għandek il-xiet tal-knot ġajja feed within itself, imma tani l-opportunità li ngħix bħalhom. U dik hija importanti li minn din l-esperjenza kelli xorta li ngħaddi minna darbtejn ħalli ngħidlek. Chris qal li s-segret wara l-kisbiet li rnexxulhom jiksbu b'dan id-dokumentarju kien il-prinċipji li ħadnu tul dawn l-aħħar 24 sena. U dejjem kellna prinċipji kienu bbażati fuq li nitalmu aħna u mbagħad dak li nkunu tallimna nagħmlu lil ħaddieħor trut riċerka li nkunu għamilna u isservi bħala showcase id-dokumentarji tagħna biex nippromovu l-kultura ta' pajjiżna u l-istorja b'mod in ġenerali. Inna nagħmlu hekk għad-dokumentarji kollha li għamilna.